F'nofs din il-ġimgħa beda jiċċirkola l-filmat miġbut mill-body cam ta' wieħed mill-pulizija li ġew aggrediti fil-Ħamrun fil-21 ta' Settembru. Filmat ta' madwar 3 minuti u li juri l-aħħar mumenti qabel il-persuni involuti ġew fl-idejn fi strada Rjali il-Ħamrun. Għal-ħin twil, il-filmat mill-body cam tal-kuntistabli Clive Mallija juri illi kollox kien taħt kontroll bis-sit tal-karozza wieħed mill-aħwa Borġ anke jagħti l-liċenzja tas-soqan tiegħu lill-kuntistabli filwaqt li jidher ikellem terza persuna u jgħid illi kollox sew kemm intalab jagħti l-liċenzja. Għandek liċenzja? Imbagħad, il-kuntistabli Mallija jinstema' jgħid lil wieħed mill-aħwa Borġ kemm int avukat tajjeb meta wieħed mill-aħwa mar biex jiftaħlu l-bagol tal-karozza li kienet ipparkjata ħażin fi strada Rjali bl-istess pulizija jinstema' jgħid lill-aħwa biex ma jmissuhx u ma jindaħlulux f'xogħlu. Il-filmat ippubblikat l-erba' juri wkoll li fi ftit sekondi is-sitwazzjoni eskalat. Bl-aggressjoni tibda ftit sekondi wara li wieħed mill-aħwa Borġ tenna li hemm 3 persuni xhieda għal mod kif kienu qed jiġu mitkellma. X'intilek il-liċenzja? X'inti tajt inti? X'inti tajt? Għandu tixu kif tkellimna, Għandu tixu. Kien fid-dawl ta' din il-pubblikazzjoni illi l-korp tal-Pulizija ħareġ stqarrija ta' kundanna għal fatti li nxteret dan l-istess filmat fuq il-pjattaformi online. Bil-korp tal-Pulizija jispjega illi dan il-filmat juri biss 3 minuti minn filmat ta' 23 minuta. Il-korp insista illi dan il-filmat huwa parti mill-provi li ġew preżentati kemm lill-qorti u anke lid-difiża u huwa propju għalhekk illi l-filmat qatt ma seta' jiġi ppubblikat u imxandar. Il-Pulizija spjegat illi se tkun qed tressaq fil-qorti l-fatt illi dan il-video ġie ppubblikat b'mod illegali.